Biex nagħlqu prime time tal-lejla grazzi għal ġemma.gov.mt għalikom għandna ftit pariri tad-deb kif tista' tuħsib flusek. Biex taċċerta ruħek li qatt ma tispiċċa f'dan l-istat, hemm bżonn li tieħu ħsieb flusek inti stess. Trid tkun taf kif? Isma' ftit. Ħafna drabi mhumiex l-affarijiet li jiswew ħafna li jġibuk fl-inkwiet, imma l-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum li ftit u kollha flimkien jiswewk aktar. Kemm il-darba ġbit 25 euro mill-ATM u fl-aħħar tal-ġurnata jkollok tgħid ma baqali xejn fejn marru. Importanti li żżomm rekord ta' fejn qed imorru flusek. Meta tagħmel hekk, ma jfissirx li tkun qed tiġġudika lilek innifsek, tkun biss qed issir taf aħjar lilek innifsek u ssir taf ukoll x'għandek bżonn u x'tixtieq. Jekk għandek smartphone, tista' tniżżel il-budget mobile app ta' ġemma u timla l-kolonni tal-infiq. Din taħodlok biss ftit minuti jekk tagħmilha kuljum. Taf fejn qed imorru flusek ta' kull xahar? Taf pereżempju kemm qed tonfoq għand tal-grocer, fid-divertiment, servizz tad-dawl, tal-ilma, telefon. L-aħjar mod ta' kif iżżomm kontroll fuq il-flus tal-familja huwa billi tagħmel budget. Jekk tagħmel budget ifisser li jkollok ċans inqas li tispiċċa bid-dejn. Ikun hemm inqas probabilità li tinqabad bla flus jekk taffaċċa xi spejjeż mhux mistennija. Il-bank iqisek bħala persuna li inti kapaċi tonora l-obbligi tiegħek. Applikazzjoni tiegħek għall-loan tkun aċċettata iktar malajr. Tkun kapaċi tinduna b'okkażjonijiet fejn tista' ġemma. Kif ukoll tkun f'qagħda tajba biex iġġemma għal xi vaganza jew karozza ġdida. Jekk hu possibbli, ħeġġeġ lill-membri kollha tal-familja biex iżommu mal-budget. Araw kemm għandkom flus xi ntnefqu u ftehmu bejnietkom kemm ser tieħdu kull wieħed. Jekk qed tonfoq inqas minn kemm qed iddaħħal, tajjeb ħafna. Proset. Jekk qed tonfoq aktar milli qed iddaħħal, mela allura trid tara x'se tagħmel. Dan jista' jkun xi ħaġa sempliċi, bħalli tiddeċiedi li l-lunch tibda tlestih mid-dar minflok tixtrih minn barra. Min-naħa l-oħra, jekk ma tagħmel xejn, xahar wara ieħor tibqa' tonfoq iktar milli ddaħħal, tkun qed tirriskja li tispiċċa tiddejjen. Żomm f'moħħok, id-dejn faċli tidħol fih, imma diffiċli toħroġ minnu. Allura xi trid tagħmel biex issib bilanċ bejn kemm tonfoq u kemm iġġemma? It-tweġiba hi sempliċi ħafna. Kun żgur li l-flus tonfoqhom fuq dak li hu neċessarju, imma tnaqqas l-ispejjeż fuq dak li tista' tgħaddi mingħajru. Taf x'inhi d-differenza bejn dak li hu verament bżonjuż u dak li forsi trid imma li tista' tgħaddi mingħajru? Dak li għandek bżonn huma bżonnijiet bażiċi, jiġifieri dawk li għandek bżonn biex tgħix bħal-mija l-kera, il-logħob tad-dar, id-dawl, gass, edukazzjoni, mediċini, ħwejjeġ. Dak li trid huma għażliet dwar l-istil ta' ħajja. Jiġifieri dak li trid imma li tista' tgħaddi mingħajru. Bħalli tikol barra kuljum, tistieden il-ħbieb id-dar ta' spiss, ħwejjeġ tad-ditta, l-aħħar mobile phone, luminata u ġugarelli għaljien. Wara li tagħmel budget, ipprova ara fejn tista' tnaqqas l-ispejjeż u tifranka l-flus. Biex tagħmel dan, l-ewwel foka fuq l-aktar affarijiet importanti, il-bżonnijiet bażiċi tiegħek. Imbagħad ara ftit li ma huma dawk l-affarijiet li tixtieq, imma li tista' tgħaddi mingħajrhom. Staqsi lilek innifsek x'tista' tnaqqas. Intu tagħmel il-budget tal-familja, ipprova għamel xi miri, eżempju, innaqqas id-dejn biex nissettilja l-bilanċ li għandi fuq il-credit card, jew inkella iwarrab xi flus biex inkun nista' ngħin lit-tfal għax ser jiżżewġu.